Żagħżugħ 24 sena mill-Olanda tilef ħajtu traġikament wara li waqa' minn noli ta' 7 sullari minn gallerija ta' appartament fil-Gżira. Il-każ seħħ fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa l-ħabta ta' tlieta fit-triq Sir Hildebrand Oaks. Iż-żagħżugħ kien iċċertifikat miegħed fuq il-post minn tim mediku li wasal minnu fih fuq il-post flimkien mal-Pulizija tad-distrett. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Asta Dr. Jana Mikallef Staffraġġ li atra diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li appuntat. Sewwieq ta' mutur ta' 43 sena ltaqa' mal-mewt f'ħabta ma' karozza f'Għawdex. L-inċident seħħ għall-ħabta ta' 7:30 tal-ħamis filgħaxija fit-triq il-qala fejn Silem, meta l-mutur misjuq mill-vittma li huwa Taljan ħabat ma' karozza li kienet qed tinstaq minn mara ta' 30 sena minn Nadur. Ir-raġel ittieħed għall-kura l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kundizzjoni tiegħu mill-ewwel deret li hija kritika u fil-fatt ftit tal-ħin wara ġie ċertifikat mejjed l-isptar. Il-mara wkoll ittieħdet l-isptar fejn ingħatat il-kura għal ġrieħ ħfief li sofrit. Dwar l-inċident għaddejja inkjesta maġisterjali. Il-Pulizija qed tinvestiga iż-żewġ inċidenti fatali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.